Bit-tifsira tas-suffara minħalq il-President bdiet uffiċjalment il-11 l-edizzjoni tal-maratona ta' volleyball ta' 53 sija bris id-dar tal-Providenza, tnedija li saret taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta George Vella. Ħadna l-kumment ta' Father Martin Mikallef, direttur tad-dar tal-Providenza, fej għalinna dwar lan ta' din il-maratona. Ovvjament dawn il-maratoni norganizzawhom biex niġbru l-fondi li għandha bżonn id-dar biex inkomplu nagħtu l-aqwa servizzi lill-persuni li jieħdu s-servizzi tagħna. Aħna noffru servizzi residenzjali lil 115 persuna b'diżabilità. Daw bħal ħadd ieħor jixirqilhom l-aħjar servizzi, l-aħjar opportunitajiet u l-flus li ħajkun qed jagħtu l-poplu Malti Wawċi se jmorru direttament għal daw il-persuni biex jgħixu ħajja dinjituża bħal ħadd ieħor. Tkellimna wkoll ma' numru ta' partiċipanti li qed jieħdu sehem fl-edizzjoni ta' din is-sena. X'ġelek tipparteċipa l-maratona ta' din is-sena? Huwa il-mod kif nista' ngħinu xejn nagħti sehem biex jinġabru l-fondi għad-dar tal-Providenza li tagħti kontribut siwi ħafna lis-soċjetà. Apparti li s-sodisfazzjon tagħha huwa l-ġbir ta' fondi għad-dar tal-Providenza, tik sodisfazzjon ukoll minħabba li titrenja u tilab il-volleyball. Bħala sport volleyball waħda ħafna l-qalbi u bħala dar u volontarjat id-dar tal-Providenza ħafna tara l-qalbi u minn sena l-oħra nipprova dejjem ngħin. Ġieli nħossem bħala plejer, bħal sena l-oħra ħadsem ngħin fl-armar, ma kontx voluta bħala plejer, però kont voluta fil-volontarjat għall-għajnuna biex tiktela l-maratona. Dis-sena rġajt ġejt bħala plejer. Residenti ta' din id-dar li żgur li mhux faċli għalihom għal min jew ħsiebhom. Illum id-dar tal-Providenza kważi tilqa' mal-111 il-persuna buħut jgħixu ħajja indipendenti fid-djar residenzjali fl-irħula madwar Malta u Għawdex. Għalhekk kull volunteer qed jaħdem bla għeda għax għal dan il-proġett kull qatra tot. Il-maratona għandha għaddejja sal-ħadd is-7 ta' Lulju u l-pubbliku huwa mistieden biex jgħin lil din id-dar li qed twettaq ħafna opri ta' ġid lejn dawk li jeħtieġu xi forma ta' għajnuna.